Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Ħenna lija mulej għax li l-ekinajat il-ħin kollu, għax inti mulej twajjeb u taħfer u kollok tiba għal kull min isejjaħlek. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb, ħalli niċċelebraw il-misteri qaddisa kif inhu xieraq, narblu ftit il-kuxjenza tagħna, nitolbu maħfra sinċira lill-Alla u nbeduh li nwarbu kull ħażen li jista' jfixkilna fil-mixja tagħna lejn il-mulej. Inti Mgħallem tajjeb tagħna mulej ħnina. Inti s-Sultan rebbieħ tagħna Kristu ħnina. Inti l-ħajja tagħna mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu dil-Qudies b'suffraġġju tal-mejtin Rodrik Vella, Spiru u Giuseppa Parnis. O Alla tal-eżerċti, kull ma l-aħjar ġej kollu minnek, nissel fi qlubna l-imħabba lejn ismek, u għatina li bit-taħriġ reliġjuż tagħna tmexxi l-qudiem dak li hu tajjeb fina u tħarisulna bit-tħabbrik tagħna bla qiegħda. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostlu lill-Korintin. Jiena ħuti ma stajtx inkallimkom bħala nies spiritwali, iżda bħala nies tad-demm u l-laħam, bħal trabi fi Kristu. Ħalib sqejkom u mhux ikel għax ma kontux tifilħu għalih u lanqas issa ma tistgħu għalih għax għadkom tgħixu skont il-ġisem. La darba fostkom għatem lejra u bil-ġlied. M'għandkomx forsi tgħixu skont il-ġisem u m'għandkomx timxu ta' bnedmin, meta hemm fostkom min jgħid jien ta' Pawlu u ieħor ta' Apollo, m'intomx taħsbuha ta' bnedmin u min huwa Apollo u min hu Pawlu huma l-ministri li permezz tagħhom intom emmintu u kull wieħed minnhom skont ma taħi l-mulej. Jiena ħawilt, Apollo saqqa, imma Alla hu li kabbar, għalhekk la min ħawwel ma hu xejn u lanqas min saqqa, imma Alla li kabbar. Xorta waħda huma dawk li ħawwel u dak li saqqa, kull wieħed jieħu l-ħlas li ħaqqu skont ma ħadem. Aħna ħaddiema ma' Alla u intom l-għalqa ta' Alla, intom il-bini ta' Alla. Il-kelma tal-mulej. Għas-salm responsorjali nwieġbu ħini il-poplu li il-mulej għażel bwirtu. Ħini il-poplu li il-mulej għażel bwirtu. Ħini il-ġens li il-mulej u Alla tiegħu. Il-poplu li għażel bwirtu. Mill-għoli ta' smewit ħares il-mulej u jara il-bnedmin kollha flimkien. Min post fejn jammar jistħarrex fuq dak kollha li jgħixu fuq l-art u jsawwar il-qalb ta' kull wieħed u jaraf emilhom kollu flimkien. Ruħna tixxenna għall-mulej u l-għajnuna u t-tarka tagħna fih insab il-għena ta' qalbna fl-isem qaddis tiegħu it-tama tagħna. Jekk jogħġobkom inqumu bil-wifqa. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej batni nwassal il-bxara tajba lill-fqarin u r-rot il-ħelsin lill-maħqurin. Alleluja, alleluja. Alleluja.
Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu għammu tela mis-sinagoga u daħal għand xmun. Issom il-mara ta' xmun kellha fuqha deni qawwi u talbu lil Ġesu sabiex jgħinha. Ġesu resaq fuqha, ordna lid-deni u d-deni ħallija u minnu fih qamet u bdiet isservihom. Hija niżla x-xemx daw kollha li kellhom il-morda kien x'kien il-mar tagħhom ħaduhom lu quddiemu. U Ġesu qiegħed idejh fuq kull wieħed minnhom u fejjaqhom. Minn ħafna nies bdew joħorġu wkoll lix-xjaten jgħidu u jgħidu inti bin Alla. Iżda Ġesu kien iħeddidhom u ma jħallihomx jitkellmu għax huma kienu jafu li huwa l-Messija. Meta sebaħ, Ġesu ħareġ u mar f'post imwarrab, in-nies bdew ifittxuh u marru ħdejh u rridu jżommuh biex ma jitlaqx minn ħdejhom. Iżda Ġesu għalilhom: jeħtieġ li nxandar l-Evanġelju tas-saltna tal-Alla lilli bliet l-oħra wkoll, għax għalhekk kont mibgħut. U Ġesu kien jippriedka fis-sinagogi tal-Ludija. Il-kelma tal-mulej. Nagħmlu ħsieb qasir fuq il-Vanġelu. Mela eżis kemm hija sabiħa din għall-paġna tal-Evanġeli li għadna kif rajna. U kemm tagħtina tama il-preżenza ta' Ġesu kull fejn kienet tissarraf fi preżenza ta' fejqan u fi preżenza ta' ferħ. Għax fejn ikun hemm Ġesu, ferħ ikun hemm mhux niket jew dbejjaq ferħ. Jew inkella kien ifejjaq Ġesu lill-morda. U allura ta' stedina wkoll sabiex nintrabtu miegħu il-ħafna fejqan illi Ġesu wettaq ifakkarna dejjem eżis fl-identità tiegħu bħala li ben Alla, għax min jista' jfejjaq mhux Alla. Forsi l-mediċina tista' tfejjaqna, imma l-mirakli kbar li jsiru jagħmilhom Alla biss. U allura li ben Alla li għalih m'hemm xejn li ma jistax isir. U propju din il-mara li huwa fejjaq għaddiela mhux biss il-qawwa tal-fejqan fiżiku, imma wkoll dak spiritwali. Għax anke Ġesu ġeneralment jagħmel l-ewwel l-ispiritwali imbagħad il-fejqan tal-ġisem, imma ma din mexa mod ieħor. L-ewwel fejjaqa mill-mart li kellha, imma mbagħad ukoll fejjaqa spiritwalment. U allura tant illi meta fieqet din il-mara naqraw illi hija qamet u x'għamlet? Isservi. Jiġifieri kelma li tfisser tiġbor fil-qosor il-missjoni kollha ta' Ġesu li ġie biex jaqdi meta kien għadu fuq din l-art. U allura din is-silta li qrajna anke tkompli turina kif tant persuni ħadu lill-morda quddiem Ġesu meta saru jafu bih u semgħu bih. Kulħadd ġej min għandu ħaġa u min għandu oħra. U tara dik iċ-ċerta tama li jistgħu jitfejqu għax qegħdin imorru mhux għand bniedem kwalunkwe, imma qed imorru għand bniedem Alla li jista' kollox. Li dak li huwa impossibbli għal bniedem kien possibbli għal Alla, għax Alla m'hemm xejn li ma jistax isir. Allura eżis aħna bħala disċipli, bħala nsara, kemm hija ħaġa sabiħa li nieħdu aktar persuni għan Ġesu, speċjalment dawk il-persuni li forsi huma birda, li forsi huma indifferenti, li forsi imwarbin minn Alla jew inkella twarbu minn Alla.
hija ħaġa sabiħa li kull nisrani li jħobb lill-Alla anke wkoll iressaq nies għan Ġesu. U dinja talba li nagħmlu l Ġesu mulej. Grazzi tat-tama kbira li tatina ġewwa l-qalb tagħna. Nirringrazzjawk bil-wieqfa. Ħuti aħna il-koll imsejħin sabiex inwarbu kull ma jista' jfixkilna u hekk nidħlu fis-saltna ta' Alla nitolbu ngħidulu enna mulej. O Alla inti trid il-bniedem isalva u jasal l-arfin sħiħ tal-verità. Ejn lill-Knisja turi dejjem is-sewwa bl-imħabba nitolbu. Mulej inti trid tagħmel mill-umanità familja waħda kbira. Għamel il-poplu jissuperaw kull rivalità ideoloġika, politika u reliġjuża nitolbu. O Alla inti ġejt fid-dinja u niesek ma laqgħux. Kun qal qrib daw kollha li huma vittmi tal-vjolenza u tal-mibeda nitolbu. Mulej inti Alla li ma teskludi lil ħadd mill-imħabba tiegħek. Għati lilna li bil-qawwa ta' din l-Ewkaristija inħobbu lil ħutna l-bnedmin kollha nitolbu. U fl-aħħar nagħmlu it-talba personali tagħna. O Alla, fil-pjan tiegħek ta' salvazzjoni inti tilqa' l-bnedmin kollha. Għati lilna li bil-grazzja tiegħek inħabirku għal miġja tas-saltna tiegħek fuq l-art bi Kristu Sidna. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li din nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' duna l-ilma u l-imbit ikonna sem fil-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-imbit li din nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna, li wniedma qudiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek. Naddaf li mulej meħżuninti bid-dmik tiegħi. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tejju tagħkom ikun jogħġob lill-Alla il-Missier li jista' kollox. Bdil l-offerta qaddisa mulej jagħtina dejjem il-barka u s-salvazzjoni u għamel li bil-qawwa tagħna niksbu l-frott tas-sagrament li aħna qegħdin niċċelebraw bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżgħu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem ikullhom kien raddulek ħajr bibnek l-Għażiż Ġesu Kristu l-verb tiegħek li bih inti għamilt kollox li inti battunna bħala Salvatur feddej mamul bniedem mill-Ispiritu Santu u imwieled Marja Verġni. U għatem ir-rida tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idej fuq is-salib biex joħolna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmin għal-ħajja.
Għalhekk flimkien mal-anġu l-qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, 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 muli Alla tal-eżerċiti, smetu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola tas-smewiet, mbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-ola tas-smewiet. Qaddis tas-sewinti mulej jistħolok it-tifħir tal-ħolqien kollu. Għax bibnek Ġesu Kristu Sidna bil-qawwa tal-Ispiritu Santu, inti tagħti l-ħajja, kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex mintlu x-xemsa nżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek b'daw l-offerti biex ikunu konsagrati lilek, niċċokontana nitolbuk, qaddishom bl-Ispiritu tiegħek biex isiru il-ġisem u d-dem ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bik mandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan għall-misteru. Għaxu fil-lejli fih ingħata għalina ħal ħobs, radd il-ħajr, qasam, tali d-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara dikla ħal-kalċi, radlek il-ħajr birek tal-id-disċipli tiegħu u qal ħudu biex xorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Mulej tiegħi, Alla tiegħi, sinan danu l-misteru tal-fidi u l-mulej huwa qam minn bejn l-imwieta u l-mulej kull irkoppa timin kull il-sin jistqar Ġesu hu il-mulej. Għalhekk mulej aħna nagħmlu dam tifkira tal-passjoni li bijebnek f'dina u tal-qaw minn mitlu glorjus tiegħu fis-sema. Aħna li qegħdin nistennew nittamaw it-tieni midja tiegħu b'raddi l-ħajr nofrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Ara fija l-vittima li bis-sagrifiċċju tagħha li terġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-dem ta' ibnek, nintlew bl-Ispirtu qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li għamel minna offerta li tibqa' dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-magħżulin tiegħek, mal-Verġni Mqazzu Malla Marija, ma' San Ġusepp żewġa, ma' San Ġwan Battista, mal-Apostli, mas-Saċerdot San Ġorġ Preka, mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslimu salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi fl-imħabba l-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja. Il-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqoftan Anton, l-isqfijiet u l-Ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ilqa bit-tiba talb u xewqata dil-familja li inti ridta tinġabar madwarek. Qader mis-Sir Ħanin
li l-ulidek kollha kull fejn jinsabu waqqadhom miegħek il-koll. Ħenn għal ħutna mejtin wal qaddejja tiegħek Rodrik, Spiru u Giuseppa, wal daw koll li ħallew dil ħajja fis-sewa tiegħek, daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll għad naslu biex il-koll flimkien nitax u għal dejjem bis-seb tiegħek. Hemm inti tixxotta kull dema minn għajnejna, hemm narawk Alla tagħna kif int fik innifsek, hemm insiru nixbħuk għal dejjem u għal dejjem infaħruk bi Kristu Sidna li beħed tfar id-dinja kull ġid. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Alla tan huwa missierna, missier li jħobbna, missier li għadirna fin-nuqqasijiet tagħna, missier li lest li jenna għalhekk bil-fiduċja u bil-fidi ejjew nitolbuh bl-istess talba li għallimna huwa stess ngħidu flimkien. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatik, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna, bħal ma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna tolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek, inħallilkom is-slim nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix bis-salta għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew li jenna li nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf tal-Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħajja. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Inti tajt il-ħajja lid-dinja b'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Dan huwa Kristu, il-ħaruf tal-Alla li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Żejt kelma waħda u ruħi tkun minfejn. Be
Toġobkom bil-wieqfa, nejdu ringrazzjament ta' wara tqarbin. Nejdu tleta b'Marit il-Madonna, ġeħi 3 tiem li damet fil-qabar. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirika indi bost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirika indi bost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek. Imbirika indi bost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-Familja, ħarstek fuqna dejjem żomm, nitolbu. Issa li tqawwejna mulej bil-ħobs mill-mejda tas-sema, nitolbuk biex bdil-ikla ta' imħabba twetta l-qlub tagħna u tħeġġiġna biex naqdu lilek fħutna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Nfaħru lil Marija tal-Alla u tal-bnedmin, namnula li zibaħanja bil-fer taqlub safi. Marija ħanina min qalbna nitolbuk, għallimna dejjem iżjed tawlidek inħobbuk. Morru fil-paċi ta' Kristu.